beda mixxejn. U nexxilu joħloq negozju li ħaddem mijiet ta' persuni. Kien bniedem illi kien jaf il-ħajja jibsa x'inhi. Kien dreamer kbir, imma t-tip ta' dreamer illi kien jaħdem għal dik il-ħolma. Kon ġej li nibża, għax il-biznis mhux dejjem favorit. Qatt ma stajt nemmen li missieri sa jixri il-ħidden. Imma ma kienx ta' skola kbira. Ma kienx ta' skola, però moħħu kien tajjeb, jiġifieri, moħħu tajjeb mhux biss billi jagħmel somma jew biex jagħmel hekk, ma anke billi jimmanuvra biex jasal fejn irid jasal. Missier ma kienx jara llum. Missier kien jara 10 snin oħra sa jisri. Huwa bniedem li mhux kwiet qatt f'rasu dejjem joħlom xi ħaġa ġdida. Ħadem ix-xatt, kien dispaċer tal-karozzi tal-linja u daħal pulizija. Pulizija tajjeb kienu. Għalkemm qed ma laħħaq l-surġentu qaxxir kien bniedem ħanin. Kien jagħti indikazzjoni li l-bniedem in-negozju kien qiegħed ġo fih xi ħaġa naturali. Emigra lejn Awstralja u ara ftit trid jiġi lura. Imma ma kellux flus biżejjed għall-vjaġġ. Dan deċidej mu l-Awstralja. Tant immissi għall-familja li ħarab l-Awstralja wara xehr. Wara ftit ġimgħa tħarab l-Awstralja. Ovvjament qabduh mill-ewwel. U reġgħu bagħduh lura. Meta kien ġej lura bil-vapur, flus ma kellux. 40 sena wara, mhux tal-li kellu biex iħallas il-vjaġġ, imma saħan sitra xtara ajruplan. Kienu ħobb isifer ħafna. Ma n-nanna jew mal-ħbieb kienu kien isifer spiss. Kien ħobb imur jara t-tlieraq ta' żwiemel. Id-delizzi tiegħu, il-mewt tiegħu, miet waqt btala barra minn Malta, fejn ma njara tiġrija ta' żwiemel. L-ikbar xokk li ħadd f'ħajti jiena hija l-mewt tiegħu. Kun qiegħed ta' Malta, forsi anke llum għadu magħna. Imma meta jitlu n-numru tiegħek hemmx tagħmel. Tomas Fenn. Hawnhekk il-Port Tommaso, bil-Malti il-Port ta' Tumas, imsemmi għal Tumas Fenek. Imma dan it-torri u dan il-port, Tumas ma laħaqx rom lesti. Sena qabel li f'dan il-port bdew jorbtu d-dajes, Tumas kien ħallina. Darba l-taqgħet maġuż hemmhekk ftit wara mal-mara tiegħu, ħarseb madwarha u għamlet il-kumment illi naħseb. Kiku Tumas seta jagħmlu mill-qabar kien jagħmlu wkoll. Qalet ja ħassra, Tumas tiegħi ma laħaqx gawdi. Forsi dak kienet il-sinfonija mhux mitmuma ta' Tumas. Il-baħar minn dejjem kien ħabib tal-familja ta' Tumas. Missieru, ħutu, l-irġir ta' ħutu, ġi kollha kważi kienu okkar papa ma xi żmien meta kien żgħir kien jaħdem ix-xatt. Imma Tumas ma tantx idum jaħdem ma' missieru x-xatt. Kienu wieħed minn tmien aħwa, kienu erba' subien u erba' nisa, baqgħu ħajjin x'kienu aktar dak iż-żmien. U kien naqra mqareb apparentament. Jirrakkonta għandna nannu darba minnhom saraqlu jgħidulu l-bal kienu jġorru l-affarijiet mill-għeliqi bih. Saraqulu seda xi ħaġa kienet għalihom it-trakk tal-lum. Ħabatlu bih jew baqgħetilha fuq iz-żuntier żgur tal-Knisja. Tumas twielet u trabba fħal qormi. Innannu twilet ħal-qormi. U l-familja tiegħu rabbija ħal-qormi wkoll. U trabba ħaddim, familja dan ħaddim, nies li għadmu bliet. Kienet ħajja tal-klassi tal-ħaddiema. Ħajja li jekk stess ikollok min jaqla paga tajba, min kien jaħdem fix-xatt jaqla paga tajba, jekk ikollu ħafna tfal imbagħad dik il-paga mhux sa tpassal warrabni minn hemm. Ġifieri kien bniedem illi kien jaf il-ħajja jibsa x'inhi. Kien jirrakonta li huma kienu l-ħut ixommuh mhux jieklugħ. L-naraf missieru għax xi ħadd ieħor tal-familja kien jgħid kien idendel jiġbor it-tfal madwar il-mejda, jtihom il-ħobs, idendel xeringa nieġfa melħa fuq il-mejda u kulħadd imiss il-ħobs magħha di biex jkun bil-ħobs bir-rieħa tal-ringi melħin jiġifieri dak it-tip ta' faqar. Fit-tfulitu Tumas kien diġà jara kif jagħmel biex idawwar lira. U minn dejjem tatwil dak donar taw il-bammin.
كن دايم بلينجلس نايد و وي لرندي لفلوك لفاري جيفيري كاروتسا و فاري داك الحين كلو ينيغوتيا توماس كين حد مخو سوا كين يارا نيس يطليش رو من جانوت كيف طهر جدي اللي تدخل تشري هيدا شراي تشاجة زنيورا هيدلو يوه هيدلو شراي نوشيك ماجين كين يدخلوا عن تالهانوت كين يارلو رايتو ما ديك السنيورا كين يارلو يوه شراي نوشيك ماجين هكين يارديني شهاجة وماشي jimbatta dik. Pero Tomas dan biex daħal fil-negozju. Għal 20 sena sħaħ, Tomas kien pulizija. Ma jasalx kien biex jagħmel ċitazzjonijiet, għax ġieli qalli kont ma' pulizija ieħor minn sirtajna xi ħaġa u tħassar il-min nagħmlu ċitazzjoni. Tomas naħseb li qatt maħa isem xi ħadd kien bliedem baħbuħ. U naħseb kien jgħinha l-ġustizzja billi ma jagħmilx ħafna plejtu bl-uniformi. Taf x'kellu paga dak iż-żmien, 7 liri u nofs kull 15 ta. Ma kellux mijiet ta' liri pulizija. 15 lira fix-xar kellhom ta. Anke fil-pulizija Tomas kien jinnegozja. Tomas jagħmel xi żmien jieħu ħsieb il-kantin tal-pulizija. Pulizija ħadem ħafna l-mess kien il-kantin. Biex il-pulizija l-oħra prezzijiet il-ħasu. Darba kien hawn strajk dam ħafna u niftakar ġif xi satej kelli kaxxa ħalib taħt is-soddat falu għalina u qabad uħadieli. Għaliex għandi n-nies il-mess m'għandix ħalib biex intihom it-teħ u kull ma ħtaftu ġiex bottijiet. Imma l-kantin ma kienx biżejja tal-Tomas. Kien dejjem niftakru xi karozza, xi Morris Minor jew xi ħaġa żgħira. U kien jaqbad idura li jkun off, joqgħod barra, jaqla għala t-tsijs, jaqla għala kollox, jiżmoħ biex jagħti daqsxejn is-sadid u biex iġib daqsxejn karozza ħjaru. U niftakar wara kien il-estija. Dejjem kien ibieħ, jerġa' jixri oħra. Beda jxex ir-radio jirranġaħ u jbiegħu. Xi karozza jirranġaw ibieħha. U bejk beda. Eżempju, kont lejna ħabib tiegħi u ħabib tiegħi kellu radio rtibgħu second hand. Tomas qalu nixtrih, dawra l-finder, qalu jaħdem da u xtraħ. Jekk ħajxtri karozza, ikun jaf li din il-karozza, forsi ma tkunx stant sabiħ, jaraf inaddafa jaħsilha xejn. U żmien li jekk jaqla 50 lira minn karozza. 1950, il-Belt Valletta. Tomas jiltaqa' ma' ġuża, tfajla miż-żurri. Kull ma rajtu darba, kellimni. Tomas ma jaħsibix darbtejn. Jitla fl-istess karozza tal-linja ma' ġuża u jmur ifittex il-missiera. Tela fil-karozza isni ma nafu xu ma jafnix. Mela kellimtu battala warajja bil-pass il-pass. Kien hemm missieri f'ħanut. Jofu naħan bejt, forsi, wara li kien, għatlu taġej, għalli jiva monna. Tala, il-fuq iżjed ftit minn mid-dar tagħna, u ma rajtu x-iżjed. Mbagħad l-għada mort id-dar bħal matlek, u mortu għalli għandek l-arux, u tħaltu sibtu id-dar ta' missieri. Mbagħad qabadni ħadni għand missieru mingħajr ma nafhom xejn, għallu ta' ġibtlek l-arusa. Għallu Tomas, issa dak li għandek tiran bija u prepparajna għaddata ta' żmien. Kien ix-xar tal-miliet u f'Aprin iżewġna għaliex kien hemm żmien. Imma meta żewġu, Tomas u ġuża ma kellhomx dar fejn joqogħdu. Baqgħna ngħixu m'ommu sa sena u nof sa x'kelli l-kbir. U mbagħad krejna. 26 lira kera dak iż-żmien kienet għolja 60 sen ilu. Imma krejna m'għandna noqogħdu f'dar għalina. Aktar il-qoddim jirnexxielhom jixtru dar fħal qorbi. Imma ma tantx idumu jgawduha. Tomas ibieħha u jkollhom jerġgħu jmorru jgħixu għand ommu missieru. Ommi min jaf kemm il-darba kellha, minn dar post mur ġa post ieħor, għax fejn ikunu noqogħdu jbiegħu, għax jaqla xi ħaġa, allura jest post ieħor. Din id-dar fi Triqaniċi fħal qormi. Hija dar li fiha Tomas, ġuża u wliedhom damu jgħixu l-aktar. Innutaw l-isem tad-dar. Justin, Joss għal-ġuża u Tom għal-Tomas. Din dar oħra ta' Tomas fħal-qormi. Dar li qatt ma jgħix fiha.
din id-dar kien xtra biex darba fis-sena fil-ġimgħa l-kbira imorru jaraw il-purċissjoni bil-vari għaddejja mit-triq. Da xtrajjenna biex nara l-vara tal-ġimgħa l-vari, ida fej San Franġisk titla l-vari minn quddiem. Tumas minn dejjem devot. F'dan ir-ritratt Tumas qatt għandu biss 8 snin, bil-libsa ta' abbati. F'dan ir-ritratt naraw l-istatwa tar-Redentur, ħdejha Tumas bl-uniformi tal-Pulizija. Tasal is-sena 1952, is-sena li mietet Evita Perón, it-tieni mara tal-President tal-Arġentina Juan Perón. 1952, is-sena tal-film mużikali Singing in the Rain. 1952, Tumas Fenech għandu 21 sena. Tumas jiddeċiedi li jitlaq mill-korp tal-Pulizija. Jiddeċiedi li jħalli l-familja wara jħaw Malta u jmur jipprova jsib xortieh fl-Awstralja. L-Awstralja mar Tumas fi żmien meta kien hawn ħafna emigrazzjoni minn Malta. U Malta kellu l-impjieg tajjeb ta' Pulizija. Imma ma kienx xi ħaġa għall-qalbu. Kellu xi ftit pariri opposti għad deċiżjoni li ħa, però kien bniedem determinat li jrid jidħol all out fid-dinja tan-negozju. Meta spiċċa mill-Pulizija fil-1968, għalina kienet trauma kbira li m'għadix naraw il-missierna bl-uniformi, kienet xi ħaġa kif ħanajxu issa, kif ħanajxu aħna. Il-parti l-kbira ta' kizmin kien imorrox ma kellhom xogħol. Tumas mar għax rid xogħol differenti, rid jittanta xortieħ. Imma wara ftit ġimgħat fl-Awstralja, Tumas jiddejja. Il-fatt li ħalla l-familja wara hawnhekk il-ġuża u t-tfal tiegħu kienu diġà twieldu minn għalija tlieta jew erba' tfal, taħ ġewwa ħafna. Tant ibmiss jar familja li ħarab mill-Awstralja wara xahar. Wara ftit ġimgħat ħarab mill-Awstralja. Ovvjament qabduh mill-ewwel. U reġgħu bagħduh lura. Tumas irid jiġi lura Malta. Imma għandu problema. Spiċċa bla flus u m'għandux biex iħallas il-passaġġ lura lejn Malta. Biex tiġi lura dak iż-żmien kont teħel penali kbira għax il-passaġġ kien itwolek b'xejn, imma ma tek ma toqgħodx kont titħallas penali kbira. U ma kellox infej ħallsu spiċċa minn għalija kien jgħid li kien ħallsulu tal-familja tiegħu, però ma tkien ifisser li f'dak ix-xahar fuq il-vapur ġej mill-Awstralja kien bla flus. Tumas jikteb lill-ġuża u lill-missieru biex jibatulu l-flus minn Malta. U missieru ma riednix ta' nibatlu ta'. Għarax kellu ġob sabiħ u telaq kollu xumar, missiru ma rridniex nibatlu ta'. Ma jimma rajt kif għamil tubattom da. Iżda Tumas għandu ostaklu ieħor. Il-vjaġġ bil-vapur mill-Awstralja għal Malta idum xahar sħiħ. Alla fuq il-vapur kulħadd jgħidlu Tumas. X'kun birra jew kafja, u kien ħallas lek wieħed. Kien ħallas li wieħed ħallas lek. Darba minnhom irrealizza li ġej Malta dan. Għalkemm mhix biex ħafna l-Awstralja, kważi kważi qasrejx regal xi ħadd, u ġietu f'rasu xi ħaġa, u għamilha. Nibas qmis bil-buta. Għamel il-kartiera vojta u mar għadek jittawal għal-bahar. U di sajjara, kartiera għagġa l-bahar, vojta. U madonna ġerali, tlift il-kartiera, għet il-kartiera. Alla kolħat qabu, għattin kujta xie, Tumas, daw bide jibsu li ma jmurx ma fuq l-vabu, għax jisim u vojta. Għamba kol għablu l-ġabra, għamba leġaw il-flus. Għaddin ta' stonku, għaddin u kollu xie, bada jom fuq, jadu kol għaddin dija. Wara xar bejn sema u ilma? Ġit telegramma, inżilt niftaħ, għalli Tumas Fenech ħalla r-rum missa. U ma nan iġru għalli xlejtbur, bitfall, ommu u uħtu. Lura Malta, Tumas jaġa jibda jaħdem. Jidħol dispaċċer tal-karozzi tal-linja. Issa bil tal-linja dan l-lum issa murem minn titla issa hekk. Kien ukoll missier jaħdem hekk. Wara ftit ġimgħat, Tumas jerġa' jagħmel eżamijiet biex jerġa' jidħol fil-korp tal-Pulizija u jgħaddi. Din hija s-suffara li kellu Tumas meta kien Pulizija. Kienet s-suffara oriġinali tiegħu li għadna nożżu għax. Rikordi sabiħ. Din is-suffara Tumas mhux l-ewwel darba li sikket lil uliedu. Namlu l-uxu barbuljata l-intana ta' ġumvintu l-inkunu zaħra nsiex konna 26 u zaħra, xman sija għattin mojra.
Sieħ, dan il-bolwija jamela għalik, femni, il-preċer ta' xogħol, il-preċer ta' negozju. Dan il-kemmi flabni jidem. Papa, bħarsa, kien jipoġġik posto. Papa, jina għat ma jiftakar, jew li li għu xaħat, ta' għana xidaqqa ta' ċuntolin, jew xaħat. Għal Tomas, il-familja hija l-iktar ħaġa importanti. Jinaħseb il-familja għal Tomas kienet kollox. Il-familja għalih kienet sakrosanta. Jiġi d-dar, il-xol kien jħallih barra mid-dar, ġifiri, once li ġid-dar. Kien jiġi jo tranquilli għal televizjon. Anka kemm meta kien jaħdem jaqla xi ħaġa żejda l-ewwel li jagħmel imurant in-nanna jgħidi l-aħħa m'urix ilhom il-ħwejjeġ, m'urix ilhom jixtru, ġifieri dejjem żammhom komdi, dak kien jaħseb tiegħu li l-familja jżomma komda. Għamel li trid, oħroġ ħob pjaċir bħala ġuvna f'fadi tiegħek bik. Ommi leh, ommi kienet tinkwieta, ommi kienet il-waħda li tbqa' mqajma. Tagħlux xi, poġġibux inkwiet id-dar. U fil-għodu kif ħin fis-sitta sitta u nofs, laqa' mu. Jixar kullum kif taħ il-radio, kien qabba ter ħijanġlu, mur jagħmlu l-kafe, x'iktar kien jagħmlu l-kafe ħijanġlu. U daqshekk, u kulħadd qam għalih. X'għamel Tomas fin-negozju se naraw f'dalwaqt. Dalwaqt nitkixfu ftit x'kienu s-sigriti ta' Tomas biex mixxejn sar wieħed mill-akbar negozjanti ta' Malta. Dalwaqt naraw lil Tomas jixtri l-lukanda Hilton, iwaqqagħha u jibda jibniha mill-ġdid għal kif nafu għallum. Iżda Tomas dan il-proġett qatt ma raħ lest. Iżda qabel nifqu, naqtaw kurzita oħra. X'kien il-numru ta' Tomas fil-pulizija? Tomas mhux numru wieħed kellu imma tlieta differenti. Issa kellu tliet numri, tliet darbiet. Kellu 783-492 u kollha bit number 732. Karozza tiegħi 732. Ta' Carmen 492. U hemm xi ħadd għandu 783 ukoll. Il-biografija ta' Tomas Fenek tkompli dalwaqt. Meta kien żgħir, Tomas kien imur l-iskola primarja ta' ħall-Qormi. Imma dak iż-żmien ma kienx ħaġa faċli li tkompli tistudja, speċjalment għat-tfal tal-ħaddiema. Meta kien żgħir forsi ma kollux l-opportunità. Li kellhom minnu forsi iktar sinju minnu hekk sinju. U ma marx l-iskola jew kellha ma kienx hemm ħajjar imur hemmhekk. Kellu moħħu computer, imma skola ma kienx jaf. Biex ikollok moħħu computer ma jfissirx li tikkun taf l-iskola. Moħħu kien computer. Imma Tomas qatt ma kellu computer. U jiftakar kollox. Ġu kellu computer moħħu il-kapaċità, l-memorja, kif jiftakar l-affarijiet hija xi ħaġa. Lili kienet impressjonanti. Ġifri jekk ikollu 20 plot, eżempju. U minn u kulħadd minn għalih l-inbijaw kollha kien jgħidlek le ta' fadal tal-kantuniera number 3 u number u jkun vera. Jiġri pereżempju kuntratt u kellu kuntratti ta'. Raqas ħadd ma kien il-ħaq miegħu l-kuntratt li kien jagħmel. U jiftakar dettalji. Minkejja li qatt ma kellu kompjuter, fis-snin design Tomas jinvesti fl-internet. Kizmien l-internet ma kienx popolari bħal ma ullu. Għalli jiena nħoss illi din il-linja naħseb illi ħa tikber. Il-futur kien jisu ma nafx. Jisu jkun jaf se jiġri. Dak ixi, xieħ kien kellu instinkt. Naf, niftaqba t-spiegħaj, niftaqba t-spiegħaj, jiena dak l-instinkt m'għandi żgur. Din ma kienx l-ewwel darba li Tomas għaraf il-potenzjal ta' negozju minn kmieni ħafna. Morna fuq id-dwejra, fejn il-blata tal-ġeneral. Għallet taraħ għana, kollu xaħli, t-lujra. Għallet fejn timxa, għallet taraħ, t-lujra. Għallet kollu tijaj, ta' kollu xajtu. Għallet dal qoddim ta' fxiswa. Dan l-uffiċċju li kellu Tomas fħal Qormi. L-uffiċċju għadu kif ħallih Tomas l-aħħar darba li daħal hawnhekk. Qabel miet fl-1999. Għataw xi karti, il-pinna u l-kalkulator ta' Tomas. Il-ħitanta dan l-uffiċċju raw lil Tomas jagħmel negozju wara li. Raw ħibieħu jixxi minn jaf kemm il-biċċa art. Jgħidulek in-nies kien imur ġar u jiened innaxxar il-mosna hawn xi biċċa art għall-bieħ. Hawn xi biċċa art għall-bieħ. Dejjem kien jaqbad perit l-ewwel jaħdem ilu, jara fi xi jaqassam ilu bil-les qabel jixtri u jgħidlu peżemm jodi tajba.
joħorġu 6-7, noħorġu hekk, noħorġu hekk, noħorġu hekk. Ma kienx idum ħafna biex jagħmel kalkolu. Mill-ewwel kien jinduna li l-biċċa tax-xogħol tista' tiswa lieħ. Imma kif wasal sa fejn wasal, Tumas? U beda mix-xejn. U ġwieri qatt ma wiret. Niftakar kien kellimni u staqsieni x'jista' jimporta. Ironija li meta tara sa fejn wasal. Dak iż-żmien qal li ma nistgħux inġibu xerba siġġijiet. U beda jimporta s-sufanijiet minn għalija. U kien diġa ħabib sewa ma' sur Konsilju D'Amato. U f'dak il-perjodu fejn bdew jew jixtru xi plott u jiżviluppawha, jew jixtru xi flett u jbijawh, minn hemm biddiet il-bidunet. Niftakar bejna l-ewwel xorum fejn ftaħ niżisel fin-1969. Tumas les biex jiftaħ l-ewwel xorum tiegħu. Immadu ma jaf se jsemmiha. Niftakar kien waqaf ħdejh Linus Piteri, dak iż-żmien kien Deputy Governor Central Bank. Blessejna li xorum, ħaniftħuha. Lejnija u domestic appliances, affarijiet kollha, m'għandniex isem. U niftakar qallu li, allura aħna qallu ħaniftħu di xorum, qallu qasa nesa m'għalija. Minn bla maħsibx jagħtlu Easy Sell. U baqgħet ta' Easy Sell u saret parti mill-isem ta' Tumas Fenech. Baġġiet opportunità. Niftakar kien ġaqalibija, ftaħna fetaħ l-ewwel hotel Zajra Guest House kollha sejħu dak iż-żmien Cartwheel. U mbagħad għamel waħda mill-bidu, kienet it-Topaz, dik bdija u jeħ. Kien ħadni bu ġibba, għalli jew sa nibni jiena. Illi jien bżajt nersaq li hemm. Għax bil-fond li kien. Fiżmi meta t-turizmu kien nieżel. U fiżmien meta kulħadd kien qed iħares li t-turizmu ħdejn il-baħar, sab biċ-ċart bi-prezz li kien jikkonvenilu. Għax it-turizmu kien nieżel u għax kien hawn qatt u għax kien hawn nuqqas ta' xogħol, allura l-binja stajt tagħmilha bi-prezz irħas minn drabi oħra u bil-kuraġġ kollu qabad u benna lukanda f'nofs l-art intu dieħel li jkun ġibba. Id-dolmen? Sajnija u għajnija kolla uġena minnija ġida. Min ħaġa għall-oħra, dejjem ipprova jara kif se jagħmel proġetti ġodda u proġetti kbar. Tumas Fenech jibda jinnegozja biex jixtri l-lukanda Hilton. Mar jara l-proprjetà tal-Hilton biex jara jista' jagħmel xi xogħol hemm. Mhux ħadd l-issellu li kienet jista' jkolli għandi interessati timbieħ. Daġġa stella fuq il-bejt, ġed ħajar il-propieta, la daħar ġewwa, la jgħaf profitti u l-ossi sanda, kull mara din propieta. Ġorġi jirakodda kif sar jaf li missieru kien interessat li jixxel Hilton. U niftakar darba minnhom ġie, daħal għalli jew ħabib tagħna li jixtieq ikellmek. Niftakar daħal il-Dr. Mario Felice u tilaq il-barra u beda jirrakkontali u jien ovvjament rrabjajt. Dajaf xinu jajx, Hilton għandak xajna propieta uħra dolmen dak iż-żmien. Flejti fejf xajna dolmen, flejti siks il-Hilton. U niftakar kif ħares saqsiħ, għallu kif mort, kif mort. Għallu, ma tax laqani taqjeb. Naf li daħar jiġri l-ura, għalli ta' qalbek, ħalli fidejja, garanzi li hemm bżonn biex hemm jien. Tasal is-sena 1986, is-sena li fiha l-Arġentina, immexxija minn Diego Armando Maradona jirbħu t-tazza tad-dinja. Dik is-sena, Tumas Fenech, l-eks ħaddim tax-xatt, l-eks dispaċer tal-karozzi tal-linja, l-eks pulizija u l-eks emigrant jixxi l-lukanda Hilton. Li Tumas Fenech kwista il-proprjetà tal-Hilton għalih kien soddisfazzjoni. Il-ħolma naħseb il-kbira nett ta' Tumas kienet il-Hilton. Qatt ma stajt nemmen li missieri sa jixri il-Hilton. Qatt m'emmint. Għax dak iż-żmien kienet xi ħaġa kbira, meta smajt bidnejja bdiċċejra qed ma jiena xi nisma'. Vero dik? Li qalli xajna l-Hilton Manu, qalli ħadnija ta. Lu jopa, lu tajjeb, qalli tajjeb ukoll, qalli xajna l-Hilton tajjeb, qalli hekk biss taf tajli. Qalli xejn ngħidlek fajn, asla fejna l-Hilton. Il-potenzjal tagħha, kif konna nitkellmu li kien jgħidli jiena ma narax il-lukanda.
jina nara l-izvilup tal-art kollu, taħħa. Dini kien jgħajli għar, inti ranġallon tal-bank speċi ta' make sure li millok għanda titħallas. Għax jina l-art qed nixtri ta' madwarha. Jina kellha biċċa art enormi. Wara sitt snin f'idejn Tumas, il-Hilton se titwaqa'. Mal-bini mill-ġdid tal-lukanda hawnhekk se jinbena proġett ferm akbar. Proġett li fih se jinbena l-itwal torri f'Malta. Proġett li fih se jkun hemm port msemmi għal Tumas. Il-Hilton kien qdiemet u tieħdet id-deċiżjoni mbud ta' ħafna ġorġ illi jekk insuha jibnuha mill-ġdid u tkun parti mill-ippjanar ta' Port Tomasa. Tomasa jmassa jgħal bidu mhux bitux li nwaqgħu il-Hilton. U nibnu oħra xil-Hilton kienet isa il-bandira tiegħu. Fejn mhux biss għandek il-Hilton, inti proprjetarju tal-Hilton. Kienu darsa ta' qalbali għax u waħda mis-sodisfazzjoni naħseb tal-ħajja tiegħu hija l-ikkwista dik il-proprjetà. Kien proġett li fih lukanda u fih ir-real estate. U allura kien proċess proġett kbir. Li normalment jiena dejjem kont ngħidilhom da mhux normali dal-proġett isir minn kumpanija waħda, minn family business waħda, ma normalment huwa proġett li jsir minn ħafna minn xi konsorzju. Kien ċar li ħajkrea xi standard ġdid għall-Malta li konna għandna ma rajniex bħalu sa dak iż-żmien. Iżda dan il-proġett qajjem kontroversja sħiħa. Kien hemm żmien fejn Tumas beda anki jihwa għalieħ li kważi kważi bdew jajruħ li ju xie bandit, jew xie ħagġa xie li tijamil dak il-proġett tal-Hilton u kien kwistajt, isman sa kollox u nkomplu kif aħna namlu proġetti ximkien jihwa la speċija da sekk diffiċli. Minkejja kollox, fis-sena 2000, fil-bidu tal-millenju ġdid, il-proġett ta' Port Tomaso u għal-est u jista' jinfetaħ għall-pubbliku. Iżda dakinhar tal-ftuħ uffiċjali ta' Port Tomaso fost il-mistiedna, fost il-familjari, hemm persuna niesa. L-sfortuna hija li ovvjament is-Sur Tumas ma laħaqx raħlist. Tiegħek ara, minn jaf kemm konna nkunu ħar qormi aħna kien jgħidli nik. Mor sal Hilton. U mor Hilton. Gawdija meta kienet qadima. Imma ġdida ma Gawdija qed. Min jaf kieku Tumas laħaq il-Hilton lesta kien xi mur jgħix fiha. Fl-aħħar 20 sena ta' ħajtu, Tumas kien jgħix f'waħda mill-lukandi tiegħu. Hawnhekk il-lukanda tobat. Fejn għal 20 sena sħaħ għex Tumas. U fejn sallum għadha tgħix il-mara tiegħu Ġuża. Din il-kamra tas-sodda ta' Tumas u Ġuża fil-lukanda. Kif jidher mis-santi u mill-inkwatri li għataw f'din il-kamra, Tumas kien devot ħafna tad-duluri. Kien devot kbir, dejjem id-domna tad-duluri. Tumas mhux id-domna biss iżhom miegħu, fil-karozza dejjem ikollu xi weraq taż-żebbuġ. Għax Tumas bniedem superstizzjuż ħafna. Imbirkejn, imbirkuhom lu tapinu dan jitfa' l-weraq taż-żebbuġ. John jirrakonta x'kien jagħmel Tumas meta kienet qed tinbena l-lukanda Topaz. Isib fil fil-ħajt u jitfa' żied il-biċċa. Warqa taż-żebbuġ. Għoldi jekk ikollhom naħseb jien waqgħu għat-Topaz, naħseb għamna għandhom jħorġu erba' ferrat taż-żebbuġ mhux ħażin. Imma għaliex kien jagħmel hekk Tumas? Kien superstizzjuż ħafna. Naħseb bniedem ieħor superstizzjuż bħalu. Li nafina kien George Borch Oliver. Kien joqgħod attent xi jgħid u ma jħux pjaċir jekk xi ħadd isemmi affarijiet ta' mewt jew mart quddiemu. Tumas anke jekk tagħmlu kemm għandek wiċċek ħelu, jara xi kif ħajamel, jagħmlek il-qu. U karozza ħadra kienet iddejqu. Għax kien superstizzjuż, kien l-ħadar kien jibża minnu. Tumas lanqas li n-neputijiet marit li jissemmew għalih. Eżempju tfal tagħna ma sanix insemmuhom Tumas għax kien jemmen li jekk insemmu xi ħadd għalih bedlak. Meta miet niftakar u sirt naf li jiena pregnant, l-ewwel ħaġa li għadti raġgħet li jkolli tifel Thomas insemmi għax issa speċi nista. Minkejja diversi proprjetajiet li xtara matul ħajtu, Tumas qatt ma riet jixtri qabar. L-unika ħaġa li ma kellux qabar. Għax qatt ma riet jixtri qabar, qatt ma riet ikollu qabar, għax kienu superstizzjuż. Tumas indifen hawnhekk. F'dan il-qabar fiċ-ċimiterju tal-Addolorata.
fil-qabar ta' Tony Debono. Mitfun f'dan il-qabar ukoll illum hemm wieħed mit-tfal ta' Tomas, Angelo. Fis-16 ta' Diċembru li għadda, il-bambino ġbu jsejjaħlu għal miegħu u reġa' naqgħad ma' missieru. Tlifna parti mill-ferra tagħna li kienet kbira ħafna lina, għad nisallum jien personali ma nistax għadda ma ħriġt minna. U l-papa mbagħad kien bdiedem sportiv, dejjem il-ġim, infatti il-ġim mit. U kien healthy, health conscious. Anke Tumas kien jaf jieħu ħsieb saħħtu. Ngħidlek li kważi kien bniedem iffissat fuq saħħtu. U bażikament naħseb jiena kien wieħed mill-iktar nies li kien joqgħod attent bħala xi jiekol x'ma jiekolx. Konna nkun familja ġifieri li għandna tiegħu jaqbad kitarra u biex iddaħħaq joqgħod jgħanni, joqgħod iddaħħaqna. U Tumas ma kienx joqgħod jitlef. Dejjem irid jirbaħ u winner, u ma jaċċettax it-tieni, dejjem irid ikun l-ewwel. Tumas ma kienx iddejjaq biss meta jitlef xi logħba. Tumas anke jbieħ kien jiddejjaq. Ħajoqgħod dejjem msallab bla flus. Imma kif jiġi biex ħoġġiet kont ngħidlu pa. Hawn xi ħadd irid dak il-ploti. Darba persuna qartilna jaqgħod ma rajt nies bħal missierek. Meta jixri bil-bissi, ma meta jibieħ, ma daġġu bieġi. Kien iddeja jibieħ propieta biex jħallas il-bank, għalla volja il-bank kont itħallsu, ma biex najtekku d-negozju tijaw, jgħad jixri propieta, allura il-beħ irid ikun jew xi beħ vera tajjeb li taqlar flus minnu, ma kemm jista' jkun żomma sa ma ġġib prezz aħjar. Tumas vera kien jiddeja jibieħ, imma kien jirnexxielu jagħmel negozju kuljum. Għalih, mhux kien importanti li jagħmel xi proġett kbir jew bih proġett kbir. Anzi, importanti kien għalih li kuljum, kuljum, anke kif se jkun il-ħadd, għamel negozju, anke xara l-loġġ. Ġiem istanzi fej xtrat biċċart illum bi ftit flus ta' ġibilek żmien u mbiegħed jum hi wara. Darba niftakar xtara lukanda żgħira l-erja Buġibba. U konna monna fil-għodu, lukanda ta' xi 30-40 soddata ġdida ta'. Ġi l-estew wissa u xtra missieri, xtra. Għalli ħoħsi panu għamil daqxie l-inventa għalli kollha sew ġdida u vera ġdida, morna għala xej speċjal imma. Flaxija ċempilli xeħda xtabile, kon ġa mizzew għaxin. Għalli jisma mara għalli għadha tmux la għalli ġbieta ġata. On the same day biħa. Kien hemm drabi li f'ġurnata mhux negozju wieħed biss samer. Fuq 1000 jekk mhux se jiżballu 200 plott f'daqqa. Kollhom bihom kważi f'daqqa individwalment. Jien niftakar lill-Sansara tnejn iġibu n-nies bil-karozzi tal-linja. Għall-konveni, bit-tliet notara aħna. Ma x'kien jagħmel Tumas meta kien jixxi xi biċċart u ma jkunx jista' jerġa' jbieħħa? Ara kemm ben affarijiet Tumas, però waħda mill-affarijiet li qatt magħmel qatt ma kellu kumpanija tal-kostruzzjoni tiegħu, kważi xejn jiġifieri. Għaliex kien jippreferi jkollu ċertu subcontractors żgħar kbar li jiddependu minnu dejjem tiegħu ix-xogħol. U biex ngħidlek dak kienu falfalih biex jekk jieħel fuq xi biċċart. Mbagħad iħallas biha deklart il-kuntrattur jgħidlu issa għamil li hemm ibni li jew għamil li hekk u dina se nħallsek billi intik deklart li f'qalbu jkun qed jgħidlu jien ma nistax inbieħha. Tumas ma kienx idu wis biex jiftieħ fuq xi negozju? Kien bniedem l-affarijiet ma jtawwalhomx għal xejn. Huwa kien qed jagħmel negozju, negozju ma jieħux iktar minn 5 minuti 10 minuti. Li jekk għamel din miegħek fuq xi biċċart. Probabbilment id-dila minn fuq xi ikla l-Hilton. U ftehmna, dak il-ħin kien iċempel in-notar jgħidlu iktep issa, ħniffermaw issa, ma jmux jaġejb dilek, wans li ftehmna jridu ffermat issa. Tumas kien jaf jinnegozja u kien jaf biex ngħidlek taddi tiegħu fin-negozjati bil-ħlewwa tiegħu kollha ta'. Imma kieku kien jagħti ċans il dak li jkun jerġa' jaħsibha, probabbilment kien jerġa' jibdilu jew mur ifittex xi ħaġa aħjar mingħand xi ħadd ieħor. Il-kelma tiegħu kienet kelma, jiġifieri anke jekk laħaq ofra prezz illi seta' ofra ftit inqas imma l-ek il-kelma kien ta' il-kelma tiegħu kienet il-kuntratt. Imma Tumas mhux l-ewwel darba li ma raqgħax bl-inkwiet tan-negozju. Kien jgħidli ma nistax mistajx narqod dell-ejdu. Sirrit ngħidlu. Skija, kien jgħidha dejjem mal-lappis bħal dak fuq spallejk. Tumas fejnek mhux negozju biss. Kien iħobb ħafna l-inbit.
iż-żwiemel u s-safar. Iżda dwar dawn itkellmu dal-waqt. Dal-waqt ngħixu l-aħħar momenti tal-ħajja ta' Tumas fi Franza, fejn kien mar jara t-tiġrija ta' żwiemel. Il-biografija ta' Tumas Fenek tkompli dal-waqt. X'kien is-sigriet biex mixxejn Tumas irnexxa daqshekk? Inti dejjem tagħmel x'tagħmel ma tagħmlux għal xejn li konvjabbli u taħli xħin. Pereżempju, meta dbieħ biċ-ċart, kista' jkun dbieħ biex kollha bih nofsa. Ħalli mbagħad dak li jkun meta jikber u jkollu jixtri n-nofs ieħor, tkun tista' tiċċarġaħ prezz ħafna. Ħafna. Għax hu hemm ikun irid jixtri ma jkollux għażla aktar. L-ewwel darba għandu għażla fejn jixtri, jixtri xtieħek u jixtri xi ħadd ieħor. Ma wans li xtara n-nofs mbagħad, in-nofs ieħor probabbilment ħajxtri ieħor tista' tgħid tolbu prezz ħafna aktar għoli. U lidu dejjem ħadmu miegħu. Kulla, naħadd ma jaħdem ma' ħadd, kulħadd ħaddu fl-istess xogħol tagħna. Kullu min-negozju imexxu ħuliedu. Il-mod kif hu bena l-imperu tiegħu, l-imperu żgħir tiegħu, bnieh fuq sistema ta' familja. Kull m'għamel dejjem mexxihomu, imma bil-mod il-mod kibru fl-imkien. Fl-uffiċċju ta' Tumas bħal qormi għad hemm fli xkun inbit. L-inbit li Tumas tant kien iħobb. Missieri kien dilettant ħafna tal-inbit. Missieri inbit, inbit, inbit. Dawn l-istatwi li kellu Tumas fl-uffiċċju. Iż-żwiemel kienu għall-qalbu ħafna. Tiġrija ta' żwiemel għal Tumas issir fi Franza. Din it-tiġrija hija meqjusa bħala l-akbar waħda fid-dinja. Vanzan hija huwa l-post fejn isiru t-tiġrijiet ta' żwiemel għal-żwiemel mill-aqwa li hawn fid-dinja u di tkun isha bħalma paragun mal-futbol isha l-World Cup tal-futbol. Fl-aħħar ta' Jannar tal-1999, bħal snin ta' qabel, Tumas jipprepara biex jitla' Franza. Ma nafx il-ġoġis naħassejtu ma kienx is-soltu kien meta ngħidulu jaqbadu jeteħ dik miex hija data. Fid-darba jisu beda jġib. Jisu beda jġib hekk miskuża, għax naqassista ngħidilha skuża, ma kienx għal qalbu jisu li tiela. Charlie Borg imur Franza ma' Tumas, mibnu George u ma' xi ħbieb oħra. Imorru bl-ajruplan ta' Tumas. Dan ir-ritrat jidher Tumas ma' Charlie fi Franza. Wasalna hemmhekk il-ħamis, il-ġimgħa, s-sibtu, l-ħadd niġru. Moħħu biex xi żwiemel xi wieħed jew tnejn infittxu dawn iż-żwiemel ikunu għall-beħħ. Imma jumej wara, Tumas iħossu ma jiflax. Tumas iċempel it-tabib tiegħu hawn Malta. Qalli isma' qalli għandi daqsxejn sola, qalli mhux qed inħossni sew u qalli issa nagħmel, qatlu mhux aħjar ġib tabib peress li msifer. Filgħaxija ġiet disa tabilli ma kellux abtit joħroġ u għadna u George qalli nagħmel ma mmorru mkien. Għadmanna fil-kamra tiegħu, għadna nitkellmu u normali kien. L-għada kien ċempilli, għalli mhux qed iħossu sew xejn. Qatlu x'int tħoss? Qalli mhux qed inħossni sew, qalli qed naqta' nifsi. Tinduna li bnidem mhux qiegħed sew għal varja fuq it-telefon, fis-sens induna għadha problemi daqsxejn ikbar. Tumas jaqleb alla. Fil-ħamsa ta' filgħodu tagħtu teqliba. Ħamsa ta' filgħodu l-ħamsa u nofs. Beda jgħuder ħafna. Ibnu George u Charlie jitolbu l-għajnuna. Jiena u Franċu Kassar konna din fuq ħdeħ, u l-oħrajn jistennew l-ambulanza isfel. U beda jgħid, għaddu niftakar ċar, beda jgħid li laqwa x-xogħol, sa nqumu minnaw u mmorru għax-xogħol. Ċemplu r-isptar ġew it-tim mediku kollu, risas. Daħlu fuq u pruvaw jitoħ l-għajnuna kollha. Ma ma nnexxilhomx. Aħna qabadna. Panik li ma nafux ħanabdu nagħmlu. Ċempilli wieħed mill-kollegi li kemm jew barra xi ftit minuti wara qal jisma qalli s-Sur Tumas ħallina, qatlu ħallina s-Sur Tumas. Qatlu għadu kemm kellimni speċi ma tantxilu li kellimni, qalli ħallina. Dakinhar, fit-2 ta' frar 1999, Tumas jieħu l-aħħar nifs. U mit bħala għasfur. Ta' sekk kien iċ-ċans. Hawn min jgħid li kif kien hawn Malta, kien jisalvawh. Ma ġiet għall arrieda. Ħabb ma kien qed jistennija, kulħadd baqa' mbellaħ. L-aktar ħaġa li weġġatni fid-dinja meta ġieni Jesu. U batejt ħafna ħafna ħafna. Għax jiena il-ħsieb biss
li il-support li kelli minn għandu kien 90% tal-ħidma li kont qed nagħmel dak iż-żmien. Ħalla vojt kbir. Għalma t'għandek xi ħaġa kbira u tisparixxi, fimt? Jien tlift lilu. Tlift missier, tlift ħabib għax kont dejjem kollhom jew. Omar ta' tfal ta' Tumas kollhom jagħtu l-aħbar lill-omhom. Ġuża. Kont qed insewwi xi ħaġa. Tiġi Carmen u Patru Valent barajja. Ma nafx minn kien hemm magħha. U flok daħlet minn dalbib, daħlet mill-bib lieħor tal-kamra tal-pranzu wej. Kif ratni, timamet il-pa, ħasditni. Ħasditni. Minn dakinhar għaddew snin. Imma ġuża tiftakar f'żewġa kuljum. U sekwitmu liżżuru fejn wara tanċol issa qed jistrieħ. Tfakkar il-Tumas wara mewtu il-Fondazzjoni Tumas Fenek. Fondazzjoni li twaqfet sena wara mewtu. U liedu li daħlu warajh u l-mara tiegħu, għalu kif se nibqgħu nikkommemorawh. U daw ħasbu biex jagħmlu xi ħaġa li tibqa' żomm il-memorja ta' Tumas. B'mod tajjeb, b'mod utli għall-pajjiż. Qasam differenti minn tiegħu. Il-Fondazzjoni hija għall-edukazzjoni tal-ġurnalisti. Ifakkar il-memorja ta' Tumas il-grupp li jiġi bismu. Monument ħaj ta' negozju u postijiet tax-xogħol li welletu. Mixxejn. Jekk mhux għaxejn Tumas jibqa' jiftakar għall-qalb tajba u ġeneruża qed jgħu. Min jibda f'qiegħu hekk u jelħaq bil-kapaċità tiegħu, jiftakar dejjem li modi u meta jaqa' xi ħadd tiegħu li kien fl-istat li kienu qabel. Jirrealizza x'inhija l-kundizzjonijiet tiegħu. Tumas Fenek, bien ħall-qormi u bien ix-xogħol tax-xatt. Tumas, id-dispaċer tal-karozzi tal-linja, il-pulizija, il-missier u n-nannu. Tumas, li mill-faqar, minn ħaddiem bħal ħafna oħrajn, sar il-bniedem li joħloq ix-xogħol. Li jagħti l-għajxin ta' kuljum lill-boss ta' familji tal-passat, tal-preżent u tal-futur. Tumas, meta kien żgħir u meta kiber b'dak il-ġid kollu baqa' l-istess Tumas, se aħma l-art u ma tkabbar xejn. Jiena kien jaġibni li nafu li beda mix-xejn u li wasal fejn wasal u kif kien kapaċi jinnegozja u kif kien kapaċi jiffronta sidru jidħol għas-sogru mingħajr ma jaqta' qalbu kien jaġibni. Hawn min joħlom biss. Ma jasal għalxej. Tumas kien bniedem illi kapaċi jibda jimmaġina x'jista' jagħmel iktar. Però jwassalha r-realtà. L-aktar li għaddi nwassallhom u nippratika ħafna hija l-kelma. Għalih il-kelma kienet kollox. Once kien jippritkak kuljum. Once li ħadlek bidejh għalih ferma kuntratt. Anzi, u kien jirraġuna li kuntratt sib difett fih, hemm ċans tħassru. Imma meta ħadd bidejn xi ħadd tiżżomm il-kelma. Bniedem ta' kuraġġ kbir, bniedem illi jieħu sogru kbir, imma sogru kkalkulat u bniedem ta' determinazzjoni li darba ħa id-deċiżjoni ma jerġax lura minnu. Jiena ma nafux bħala businessman, dik kienet ta' second role għalih. Jiena għalija nafu bħala nannu. Jiena Tumas Fenek għalija huwa ġenju tal-biznis dejjem nixxielu jagħmel f'ġenerazzjoni waħda dak li ħafna businessmen aktar stabiliti minnu, aktar imwieldin familji tal-biznis ħadu tliet erba' ġenerazzjonijiet biex għamlu. Dak illi ħolob Tumas għamel fir-realtà. U ħalla li ħalla warajh. Intelligenti, kuraġġuż, dinamiku. Ma jaqta' qalbu minn xejn. Il-missija ħafna. Tlift ħabib xejn meta mitu.